Ħanut li jbieħ lob tal-PlayStation esperjenza żieda sostanzjali fil-bejħ fl-aħħar jiem, kif aktar nies qegħdin jibqgħu f'darhom minħabba l-imxija tal-coronavirus. Xarlo Azzopardi, sit ta' ħanut ta' video games f'Birkirkara, spjega li din il-qabża segwit tnaqqis. Nistgħu ngħidu naħseb li żdied b'30%, qed tifhimni. Biss ftit qabel il-bejħ kien naqas drastikament. Naħseb li iktar marru biex jixtru li kell in-nies. Semma li diversi nies li qegħdin ġewwa bi prekawzjoni jew inkella huma obbligati li jibqgħu fi kwarantina għal ewwel darba f'ħajjithom qegħdin jażlu li jqattaw il-ħin jilagħbu xi logħba. Min pereżempju aswa gamer fil-verità jgħidlek isma' jien għandi ġimma ġewwa, x'parrittini x'ħan nixtri x'ħan nagħmel. Qed tisib daw it-tip ta' nies ukoll qed jixtru PlayStation biex jaf li għandu ġimma 15 ġewwa u jixtri PlayStation il-logħba biex jagħmel 15 ġewwa joqgħod jilgħab logħba. Kompla jgħid li l-metodu ta' kif jinxtaraw jitwassal il-lob inbidel ukoll. Kien hemm min kien jgħid kwarantina ħallasna pereżempju l-huma sistemi ta' online banking bħal BOV Mobile Pay jew Revolut u mbagħad inħallulu l-oġġett hemmhekk nafu li ħajoħroġ id-delivery man jitlaqgħu jmur jippikja. Minn kollox kien hemm min ġiebat il-lommu b'raxxa hawnhekk tixtri ġifieri kien hemm mixed minn kollox. Madankollu sit il-ħanut huwa inċert dwar x'se jiġri jekk is-sitwazzjoni preżenti tippersisti. Qal li jinsab f'komunikazzjoni kontinwa mal-fornituri barra minn Malta. Xogħol li għandi l-warehouse nista' nibgħatlek, xogħol ta' new release 99% ħatkun problema. Isa għoda bidu anka l-barra, elimina l-Italja. Aħna għandna pajjiżi oħra bħal huma Denmark, Greċja, Franza, whatever insomma l-Ewropa. Isa għodhom bidu fija, allura l-ġimgħa d-dieħla iktar ħankunu nafu kif qed fatwana minn issa. Saħaq li minħabba l-biża' u restrizzjonijiet imposti waqaf kważi għal kollox il-bejħ f'ħanut ieħor li għandu f'Buġibba fejn il-klijentela kienet l-aktar ta' turisti. Mistoqsi dwar il-ħsibijiet tiegħu fuq is-sitwazzjoni preżenti Azzopardi ma qadx jomoda. Kulħadd inkwetat biha din, ma nistax ngħid li qegħdin niġu għax-xogħol kif konna qegħdin niġu qabel. Il-verità hi li fl-aħħar mill-aħħar is-saħħa l-ewwel qabel kollox. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.